Fil-konklużjonijiet tas-summit tal-Kunsill Ewropew li sar tul il-jum tal-ħamis, Malta kisbet mill-ġdid il-garanziji kollha dwar in-newtralità tagħha skont il-Kostituzzjoni. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela f'kummenti mal-medja fit-tmiem il-laqgħa għolja fi Brussell. Dwar dan il-punt erġajna l-darb'oħra fil-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew irnexxielna notjenu l-garanziji kollha bil-miktub l-iswed fuq l-abjad dwar is-salvagwardja tan-newtralità ta' pajjiżna li toħroġ mill-Kostituzzjoni. Dwar dak konna ċari minn qabel il-Kunsill u difatt il-draft conclusions kienu mill-ewwel li daħlu dik is-salvagwardja u sodisfatt li issa tinsab ukoll fil-konklużjonijiet finali tal-Kunsill. Dak għalina huwa punt illi mhuwiex negozjabbli anke fit-telefonata li kelli mal-President Costa ftit tal-ġranet ilu qabel il-Kunsill aċċennajt għal dan il-punt u hija xi ħaġa li hija aċċettata ferm bejnietna. Meta wieħed iħares lejn il-konklużjonijiet tal-Kunsill Ewropew, wieħed jara kif punt 23 jirrispetta il-pożizzjoni ta' Malta u n-newtralità tagħha. Kif intqal mill-Prim Ministru Robert Abela fl-aħħar ġimgħat, Malta m'għandix taqsam mal-pjan Rearm Europe li se jwassal biex il-kontinent Ewropew jinvesti fl-armamenti fl-4 snin li ġejjin b'investiment ta' 800 biljun euro li dwaru issa ġiet ippubblikata il-White Paper mill-Kummissjoni Ewropea. Fil-kummenti tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela innota li t-tema tal-paċi ma tissemmix biżżejjed fil-konklużjonijiet ta' dan is-summit u appella għal aktar sforzi għal paċi fejn jirrigwardjaw il-gwerer fl-Ukrajna u l-Lvant Nofsani.